في الفات احنا اتنمرو زمان فوق الفيسبوك كلنا في الفيسبوك فوق الميديا ان جنرال وليك ما استدنا الجورو تاع الميديا مالتي السور بيبيا تاع باردي ودانا دنيلو اللي احنا هنستدنو هونيك باش نكلمو فوق الميديا ما في فيريتا ما استدنيش انا هنستأسو كل مستأسيات اللي دارنا اللي انا نستأسو والاول واحدة ايا دين اسمها جيا انت جيني تايتير توفريت per esempio tal haps u affarijiet li il-maġġoranza u l-massa tan-nies ma jaqblux miegħek. Inti trid tkun onest miegħi għalfej tgħidhom biex tħobb toħloq din is-sensazzjonaliżmu tkun taf illi inti qiegħed kontra l-kurrent u tibqa' tinsisti li tgħidha għalfej tgħidhom għaliex tħobb tidher. Kemm isfaġġata. Aħna kollha nħobbu nidhru ħalli nibdew minn hemm għaliex ma nħobbux edina. Ix-xukjajtek? Lo. Le, niprofa jessik risposta biex nixxukki għadha. Le, ħafna li s-saqsu li l-mistoqsija, għalli vera nemmen dak il-li jgħid, qatt ma ngħidx xi ħaġa li ma nkunx qed nemmenha. Naturalment l-opinjonijiet tiegħi huma ftit strambi tali li joħolqu ċertu interess, allura tajbina t-television. Ġifieri twilitek. Maxina, għaxina, jiena li nafek iktar minn son iltaqgħu ġifieri mħabba l-programm hekk. Naf ħafna affarijiet, mhux ħafna, insomma, ġieli ddiskutejna ċertu affarijiet. U nara ġieli stejjer fuq television u ngħid ara din Peppi żgura jagħmilha minħabba television għax qed toħloq sensazzjonaliżmu. Min jaf jemm minix vera l-biċċa tax-xogħol? Qed jagħmilha biex iġib in-nies jew qed jagħmilha x'hemm minn vera? Le le nemmenha ġifi kważi noħodhom bi kbar wisq l-affarijiet, xi kultant naħseb li m'għandek x'kun hekk anzi, ġifieri jisni noħodhom jisni jien naħseb illi jien naħseb li jintwiriet. Biex nbiddel id-dinja. Però f'na 53 skoplejt id-dinja bidlet lili. Basically. Isma, Pep, jiena ninnota li persuna jekk nista' nkellmek quddiem mhux għax offer, mhux quddiem il-kamera ma nistax inkellmek, imma tinbidel naqra off air, per eżempju, innutajnik u semmejni għadi fil-meeting, fit-tieċ ta' Polin, u ħanqorijiet. Fejn il-massa tan-nies qegħdin hawn fejn kien jitkellmu. Peppi kien hawn. Kien hawn sama l-kejk għajdilhom li kont tassam il-kejk. Bil-earpiece ġew idni? Hekk. Suwet jitkellem waqt. Irġorihom. Mela l-massa tan-nies u l-mistidnin ta' Polin hawn din naħa. U Peppi, isu. Bil-malti taf xejdu li tkun vera, veru, etnajtek, veru. Aj, dinna naqra il-karattru tijak huwa hekk off air tħobb tinqata' għalik innifsek jien naf x'inhu l-karattru tijak. Il-verità. Xedna l-luli. Le, le, ma importax. Le, jien, bliedi, għamilli ġo għabda nis nistħi. Tistħid. Għaxi d-dejqek. Nikkonfondi s-senaqbat, le, mux id-deja, nikkonfondi s-senaqbat najt, jow, il-mis-senaqbat inkellem, jow, fux s-sen itkellem. Għalek? Unsibni persuna boring, jen, pala persuna, fuq tanka s-ħaw ta' xol, u ekkota jgħu organizzaw xikla, ma jgħidu liġ biex immorru. Le, bħajgħu. Jgħidu li. Ma l-issa għara li mis najdu li. Ejja maħna, ejja maħna. Jemma għazaw ma t-istrix ta' jgħla bultom bila wek. Fiex tħossok komdu, xie tħossok komdu għallura? Limu l-ambjent li li l-ek jamne komdu? Id-dar. Id-dar. Imma metta taqbatu ma t-kelmek fuq xie suġġett. Tħobb titħol fil-fond, fil-suġġett, u tugos tisimak titkellem waqt diversi meetings li kellna, tħobb tisma l-opinjoni u l-idea tiegħek. Però mbagħad nimmaġinak li la darba s-suġġett over ħallumi sa nitħol fid-dinja tiegħi għalija u ġvera naħseb persuna hekk fe. Mbagħad iħobb noqgħod waħdi jew jew ma' d-dar ma' Mendi u ma' Xandru. Tafx bdejna hekk x'ixtaqna nistaqsuk ukoll għax ovvjament aħna ntaffettwalna xi naqra minn hawn minn hawn. Volja issa trabbi ċertu ġilda oxra ftit mhux ħażin, imma ġieli tibża li tkun qed tgħid xi ħaġa l-opinjonijiet tiegħek u sa jkun hemm min jużaha kontrik u sa jweġġa' mhux lilek, imma lit-tifel jew lil Mendi.
Ija, xikultan, per eżempju, l-istaqsi, mux jien naħseb kull minnu popolari, kem kellna dritt taħna kunu popolari ħabba it-tfal, per eżempju, ġifiri, għam għadniġ permess taħħom kunu popolari. U daħħalni għom fċertu rutina taħħajja li forsi juma ma kienu xjazlu. X'tagħmel inti kif tmur ma t-tifel tiegħek fuq għad il-biċċa tax-xogħol? Niddiskutija, niddiskutija, per eżempju, miegħu hekk, ma ġifiri, mhux hemm xi problema, ma inħossa li. Taffetwa għax, per eżempju, meta noħorġu hekk u jiddejja fim din in-nies waqfuk u hekk. U tifhim għan-nies waqfuk għax aħna kull qegħdin ġoddar tagħhom u Iħossuhom bħala ħbib tiegħek. M'għandi ebda problema li tiġri. Ġieli ġala xi ħaġa weġġew it-tifel u x'tkun ir-reazzjoni tiegħek hekk, pereżempju. Lejna nemmen li t-tifel importanti li jweġġa, għaliex fil-ħajja jien nibża li dik li mhux qed ikollna biżejjed ma natallimniex infallu, rridu ngħaddu minn kollox. Jien nemmen li t-tfal għandhom jeħlu minn eżami, ħajtalmu. Għandhom iweġġaw, ħalli jkunu jafu li se jweġġgħu. Għandhom ikunu mħalta, kemm jista' jkun immigranti ġol-klassi, kemm jista' jkun kuluri u nazzjonijiet differenti, għax dik hija r-realtà illi se jgħixu li hija realtà sabiħa wkoll. Fimt. Issa tajjeb nsaqsu għamma fuq suġġett. Fil-fatt fuq dik li kont nsaqsu il-medja. Aħna llum iddiskutejna s-social media tfajna doża kbira fuq Facebook u ma nixtiex li semmu Facebook u naf li inti ma tantx tużax ġifier qasir tinsaqsik fuq hekk. Però huwa fatt li ħafna drabi lara aħbarijiet huma li jagħmlu l-aħbarijiet, jiġifieri l-aħbarijiet kważi maddominati minn aħbarijiet negattivi, storja li toħloq ċertu forsi sensazzjonaliżmu deġgħu narawha u narawha u narawha. U taf li aħna stess ġifieri nużawha intiġri tagħna fil-programm ukoll. Anke stejjer li kienu ġew fil-passat li ħolqu ċertu sensazzjonaliżmu u nerġgħu nużawhom. Taħseb li ġieli aħna bħala preżentaturi inkluż inti magħna ġieli naqgħu f'din in-nassa? Mhux ġieli dejjem. Dejjem, no. Hija x-xogħol tagħna. Jiena nara li l-midja, il-television huwa medium giddieb illi ma tax tista' tikdeb fuqu, ma hu minnu nifsu huwa giddieb. F'ma sens, għaliex. Ġifieri huwa giddieb għax inti tażel lill-mistiedna. Ġifieri tażel ħamsa u tħalli ma nafx ħerba' mit-telf ruħ barra. Tażel li ma xott tieħu. Jekk dan ix-xott qed jgħid close-up kif ġejt issa mod. Jekk qiegħed long shot mod ieħor. Anka l-lingwa tal-kamera, ġifieri tant. Arraq kbir. Antem ma fajx. U inti tittolleradi ma ddejqek. Illu pereżempju rajna fuq il-wan kien hemm kif kienu żwiemel tal-pulizija, u mbagħad sar il-preskovet u rawna filmati, l-istess filmati, maħuda differenti illi jibdlu r-realtà. Li mi r-realtà minnhom it-tnejn? Jien ngħid it-tnejn huma r-realtà, imma li mi minnhom? Jiena nemmen ir-realtà ma teżistix. Kuljum manka fin-news li nisimgħu u smajna diversi każijiet bħalissa, in-nies ma jkunux jafu fil-verità lill-familjari, pereżempju qed dal-każ li marru tal-ħabs issa ta' din il-mara li qiegħda l-ħabs u tat-tifel tagħha hawnhekk. Aħna ma nafux imma kulħadd jitfa' l-opinjoni tiegħu minn l-ewwel u minn jaf il-verità xi tkun. Aħna nisimgħu. Imma tajt għandna dritt tal-opinjoni. Għandna dritt imma jiena mbagħad hemmhekk fejn inkwieta ftit. Jiġifieri jekk tieħu pereżempju dit-tfajla li mit il-baby. U tibda tara l-kummenti. Kulħadd jiġġudika. Jiena ngħid. Kull minn parent għala għajnejk u ftakar għalfin ċiden darba fejn madonna t-tifel. Jew qed nomu fejn u għadhom. Ma nafx kemm darba ġrat li lili pereżempju. Ġrat il-kulħadd. Tista' ħalli ħares għaddik il-ħaġa tiġi kħażi. Però kulħadd jiġġudika. Di ta' jinkwetani ġifieri. U l-opinjoni tiegħek. U li nagħmlu powerful hemma, qed tħossok powerful hemm. Naħseb li jiġri huwa li meta inti tara xi ħati hemm xi ħaġa ħażina. Li flopijiet jekk tkun kbira, pereżempju, ħaqru annimal. Tajjeb, met inti tant tieħu pjaċir għal-qaqflu għal-miċċavetta u naraw minn ħin kollu dak. Jien naħseb li tkun qed tgħid dak il-ħin huwa jien nagħmel ħafna dnubiet. Imma dagħmel dnub ikbar minn tiegħi. Ħanem kifikaħ id-dnub tiegħu. Ħalli tiegħi jinċeknu. Għax għadha fil-verità. Kollha misna qegħdin il-ħabs. Mhux hekk, mhux kollha nfallu. Ġifieri, qed tifhem. Mhux kollha nfallu, eżatt. U jiena mhux ħallat lil nifsi ma tifhem jiena jien naf port il-ħabs, nagħmilha ma nies tal-ħabs, jien naf tifel illi qiegħed kważi għal omru hemm, imma taħdax il sela ommu kienet tibatu jisra. Dak se ħaltu miegħi jiena. Eżatt. Int qajt ma ieħor pereżempju taħt is-sodda b'ommu ma' kull raġel illi tipprostitwixxi ruħu u joqgħod taħt is-sodda moħbi. Dak se ħaltu ma' trobbija li kellna aħna, x'aħna kellna xi trobbija
speċjali, imma bat il-rizultati. Ma nafux, miexi xadda, jumxini l-istoria. Allora jina smajt, per eżempju, l-ħara ħabar li dak speċjal ħabsu jina, etnati l-opinjoni fuq dik biss. Fil-fatt, il-Facebook u daw l-affarijiet, essijatu leħen il-kulħat, isu kulħat. Għalhekk qed ngħid għandna dritt tal-opinjoni ġifieri. Opinjoni għandek dritt. Imma li niktiba kemm mhux qed twenġgħu, itkissrek. Issa jiena naħseb li inti ma tista' qatt twaqqaf dik il-ħaġa, il-Facebook u l-internet qiegħed hemm li tittamelu li l-edukazzjoni tittinbidel tali biex it-tfal u żgħażagħ jitgħallmu jaċċettaw illi se jkun hemm min ixerridhom ixandarhom jibbulijhom. Allura, per eżempju, tista toħodha bħala avvantaġġ li allura jiena għandi l-imġiba tiegħi, per eżempju, għandha tkun iktar tajba minn jekk is-sotu mdor jagħni l-laxka jew titkun iżjed tajba, speċjalment jekk nkun post pubbliku li jistgħu. Imma nkalli x'inhu tajjeb, jiena qas nemmen li jeżisti t-tajjeb il-ħażina, x'inhu tajjeb? Xinu ħazi? Ija ma... Ġifiri, li tiċċa? Li jekina edha parti, sir dzibel, u spiċċajt. On fight billi b'samtella. Fimt mot. Mux eħi tajjeb. Mek il-tajjeb u l-ħazin. L-ħazin me ta' tasal li tuħi. Mux biex li jedha. Ija ma eħi. Ma taħf xiekka minn xaġa tajjeb u xaġa ħazin. Meta tasal tweġġal li l-ħazin. Ġifiri, ħani ċarra. Ima nkaddi, ima dizzi Dak huwa tajjeb, daqskemmu tajba waħda li ġilli naraw ritratti xi ħadd fis-sakra mejjed bil-flokkien tagħna dik tajba wkoll. Għalik. Ma nara differenti minn xulxin. U li għandek. Les najt li waħda ħażina u l-oħra. Mhux ħażin, mhux qed niġġudik għal dik, imma jien kieku jiena f'dik is-sitwazzjoni ta' dik li spiċċat bit-topp naf li għamil xi ħaġa ħażina u naf li. Min jaf sejja. Però għandha fuq il-linji tiegħek, jiġifieri biex jisom ixandru l-min ġralu dak il-kas, minn xorop, jow, jek jittella li t-taxi. Mega kampanja di. Et t-tegja bxaħat partikolari, ġivrejn għajdu jena naf li jinti sirt fissakra l-ura jinn, t-tegja nti kif ġejt. Ġivrejn t-tegja fil-ritrat. Xorta jibqa l-fat li huwa affari ta' dak l-individu u x'jagħmel, jiena però l-ħażin jidħol f'meta tagħmel deni lil xi ħadd, lil annimal, lil individu. Hemmhekk il-ħażin hemm differenza kbira bejn ħażin u tajjeb, però naf li wasalna fit-tmiem, Pep, imma għandi kurjosità kbira. Xi tkun qed tagħmel dal-ħin id-dar inti per eżempju llum hija. Mhux jarsil innisa. Mela, inkun qed nara, per eżempju, kun qed nara dal-programm. Fuq l-iPad ikun qed nara programm ieħor. U fudnejja nkun qed nisma' ir-radio ta' xi. Ngħidilek mhux tabxejt kull inċassat meta mbattalak fiqbija tal-ġurnal. Għax tlieta affarijiet ġewwa. U jgħidulek li l-irġiel mhux multitasking. Jiġri stress kbir fuq hekk da. Le jiena multitasking. Allura mhux qed tibżel jew. Xi kull dan nibda ngħid speċi Le, jien nemmen li kulħadd huwa mara u raġel. Ġifieri inti fuq is-suġġett tal-ġimgħa l-oħra li kellna m'għandekx problemi. Għax relationship miegħu in-nifsu wara. Nemmen ir-raġel u l-mara huma t-tnejn fl-istess persuna ma skont fejn titfa' enfasi. Tajba, tajba. Grazzi Pepp insomma. Oġbitek tal-padrino. Kieku kenna nkunu kolla. Fil-kosu potenzjal li ma naqra dawk il-fizzal affarijiet. Dik strat ma nafx xejdu l għawda. U għamlet ċitlet ċuru, ma tużax. Għatlu Iva, għajt miħu, għatlu għadni għassib tħin biex nitallem nuża naqra dal-MacBook Air. Għatlu jiru għadni tlet ċuru. Għalli kieku għatli li ma morċ marraġel għal tlet ċuru għaskon nħuħdu ta' zegbuk dina. Għastajx nemmne, għanda jgħu, u ma tal-għu. Għazin, għazin, ma l-għazin. Nizom, issa mux għazin, mux bela polio. Mux għazin, għanna fil-reklami, għajdu li xin jitnami, għajdu li. Jon Oz, prosos, Pep, grazie Pep. Nanti, kara, t-tzazza għabbinni l-ek mal-flok. Fibat kontet narak u bindi t-flok għabbinni. Għattazza, prosos. Għartitini għalli, grazie għal-Piskopo Kescent Keri. Hemm għana daqs ta' parti tixti tibqa' ma' u jgħid tixti tkun Piskopo. Piskopo. Għajdu għasew.
Nifta kara di. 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 Nif